Il-mozzjoni tal-oppożizzjoni mhux biss kienet titlob għal riżenja tal-Ministru Ostingat imma wkoll tal-persuni appuntati politikament minnu involuti fir-riforma ta' trasport pubbliku. Tliet wara li l-Ministru Ostingat salva bil-casting vote tal-Speaker, Manuel Delija kiteb fuq il-Facebook u qal li ħereġ għall-elezzjoni ġenerali għaliex in-nazzjonalisti ridu nazzjonalist ieħor li jirrappreżenthom. Manuel Delija qal li se jikkontesta l-elezzjoni ġenerali fuq il-5 distrett, l-istess distrett ta' Franco De Bono. Delija kien involut direttament fil-falliment ta' riforma ta' trasport pubbliku u saħansitra ftaħar bl-involviment tiegħu fl-attivitajiet organizzati minnu bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista. U siċċur oħra, 8 xhur oħra, nkunu qed nagħmlu rivoluzzjoni oħra li għandi pjaċir illi jien kont parti minnha. Din ġenerazzjoni ġdida tal-Partit Nazzjonalista qed tkompli tagħmel il-bidla. Fost dawk li qed jgħinu lil Manuel Delija biex isib postu fil-Parlament hemm il-preżentatur Lubondi. Il-pajjiż għandu bżonn nies ta' l-intelligenza, tal-integrità u tal-passjoni għall-politika li għandu u diġà fl-età żgħira li għandu laħaq diġà miri importanti ħafna għal dal-pajjiż u allura huwa ta' pjaċir kbira lija li nintroduċi lilkom din l-ewwel attività ta' Manuel Delija fiż-Żurrien. Franco De Bono meta kien qed jirreferi għal dak li deskriva bħala stat inaċċettabbli u diżastruż li jinsab fih ix-xandir nazzjonali għamel referenza għal dan il-fatt. Tax ma qalx Lubondi, tajjeb, min hemm involut jew min m'hemmx involut. Li huma jendorsja. Tajjeb lil persuna li jiena m'għandi xejn kontrija, ħanamilha ċara. Però skużi, ta' li ħallini bi kwieti. Jimporta please. Għadu mhux magħruf x'tip ta' azzjoni se jkun qed jieħu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi wara li ġie akkużat b'dan mill-assistent parlamentari tiegħu Franco De Bono.